Ħassejt li bejn xirja oħra, minkejja li bejn wieħed u ieħor xtrajt l-istess affarijiet, il-kont ġiola anke jekk bejn ix-xirjiet għaddew biss ftit ġimgħat. Dan bir-raġun u żgur li m'intix timmaġina. U dan kollu kien ikkonfermat mill-Gazzetta tal-General Workers Union it-Torċa li qablet żewġ xirjiet identiċi bi ftit minn prodotti żammew l-istess prezz iżda fil-maġġoranza tagħhom raw żieda fil-prezz. U minkejja wieħed jara biż-żieda ta' ftit ċenteżmi fuq prodott wieħed, meta taqqa' dawn il-prodotti f'xirja waħda li wara kollox missa servik għal ħafna jiem tara żieda sew fl-ispiża. Fil-fatt din ix-xirja żdiedet b'2 u 26 ċenteżmu, jiġifieri żieda ta' 3.5%. Mill-lista ta' prodotti f'din ix-xirja partikolari li saret minn familja, wieħed mill-prodotti saħansitra kellu żieda ta' 83 ċenteżmu, jiġifieri żieda ta' aktar minn 30%. Anke stħarriġ li sar mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonferma li l-ħajja qed tola, partikolarment il-prezzijiet tal-ikel u x-xorb, ristoranti, apparat domestiku u servizzi ta' trasport. U biex ikompli jintefa' l-mel fuq il-ferita, il-problema tal-paga minima mixtejn. Dan hekk kif il-paga li qed jaqilgħu qed iqisuha bħala waħda miżera għax mhux jirnexxielhom ilaħqu mal-ispejjeż ta' kull xahar.